Bonġu l-aħwa, bonġu l-kulħadd. Ili ma nagħmel xi video għax kont impenjat bl-aħħar ktieb tiegħi, kont qed niffinalizza l-aħħar qari tal-prova tal-ktieb u allura ħadd naqxejn ta' break mill-pjattaforma pubblika. Illum iddeċidejt li nagħmel video qasir dwar messaġġi subliminali li jaddulna dawk li jiġdu l-ispak sewwa, messaġġi subliminali fis-sens illi qed ittuk xi ħaġa illi qed tara, però inti qed tinjora illa li hija xi ħaġa qed trendi milli tintaqa' magħha il-ħin kollu sewwa. Allura il-moħħ ma jtix attenzjoni. Eżempju. Kumpanija jinnaf jew deħel taħdem ma' xi ħadd jew jinnaf se tagħmel xi biċċa xogħol ma' xi ħadd, allura dan it-terms and conditions biex inti taqrom u tiffirma jekk taqbel ma' dawn it-terms and conditions. Għandek 15-il paġna bażikament font 9 u inti tittoqgħod taqra kull sillaba li hemm f'dan id-dokument. Għandek isu sija saqtejt Madonna jiena noqgħod naqra dan kollu, daqqa ta' firma u għaddiet. Mela inti mingħajr ma taf x'fih dan id-dokument iffirmajt. Jew inkella xrajt xi mediċina u inti jkollok il-leaflet ta' x'sintomi tista' tikkawżalek din il-mediċina jekk inti qed xi mediċina oħra jew ġismek ma mhuwiex bażikament kompatibbli ma' din it-tip ta' mediċina, tifhem u inti tittaqra din il-leaflet biex tara x'sintomi hemm. U l-after effects tagħha jekk inti ma tagħtix każ sewwa dik hija bħal terms and conditions l-agreement li inti tittarek taqbel jew inkella toħroġ din mediċina jew le. Issa dawn is-simboli illi s-sistema qiegħda tgħaddilna qegħdin hemmhekk bħal terms and conditions inti qed tarhom. Issa jew qed tihom attenzjoni jew le tgħidli kif ħadtihom attenzjoni jekk inti ma tafx xi jfissru daw. Ekku, infatti, dik hija l-ħaġa, dik hija t-trikk. Imma qed titwilek ġew wiċċek, ma tistax tgħid mhux qiegħda hemm. Ġifieri jekk niġu għassi jew no, jekk inti tgħid imma inti ma tajtniex x'nifhem, jaqbes il-naħal għalejlek mela ma tajtekx tifhem ilha quddiem wiċċek snin. Ħanoqgħod ngħid il kulħadd x'hemm mhux m'hemmx, tajni ħariġniha fil-pubbliku, pubblikament biex tara. Sewwa, dawn il-messaġġi subliminali huma marbuta illi toħroġ is-sistema dawn il-messaġġi subliminali sewwa huma marbuta ma' traċedji. Ma' traċedji u avvenimenti li jkunu ser jagħmlu huma. U meta joħorġu dawn il-messaġġi dak il-messaġġ jekk inti rajtu mela allura tajthom il-kunsens li jagħmluh. U inti b'dak il-kunsens u billi qed tara qiegħed tagħti il-kunsens tiegħek. Tgħidli mhux fair. Ħanajdilkom jekk persuna tittamel xi ħaġa u dan se jkun fuq skala mondjali sewwa, jrid joħroġ pubblikament x'ser jagħmel dan. Issa l-mod din hija liġi universali sewwa, illi inti ma tistax taqbad u tagħmel xi ħaġa minn aspett globali sewwa jew minn aspett nazzjonali mingħajr ma tajt pubblikament x'inhu da sewwa. Però sfortunatament dawn illi jafu dan il-proċess kif isir sewwa ma jqogħdux jispjegawlek, dawn qed ituk messaġġ jew stampa jew numri jew figura jew xi ħaġa illi se jagħmluha b'mod pubbliku inti se tara, se tassorbija, però se tinjoraw. Jiġifieri bażikament inti se tara u qed ittihom il-kunsens. Terms and conditions ta' li kumpanija. Inti qed tara taf li jista' jkun hemm xi affarijiet sewwa, però inti minħabba l-fatt li moħħna huwa maġu minn din is-sistema biex jinjora, il-ħin kollu jinjora sewwa, il-għaliex hemm ħafna aljenazzjoni fil-ħajja moderna tagħna, allura qed ninjoraw sfortunatament il-ħin kollu aħna. Ser nagħti daqsxejn ta' dettalji
ta' kif dawn jgħaddulek messaġġ simboliku u inti tinjoraħ sewwa biex inti ovvjament tkun tista' tagħti l-konsens. Bħal mal-mod tal-kelma tħall ġo knisja inti u jinnaf tara ħafna simboli jew inkella biss taf li hemm ħafna simboli ma tarahom b'għajnejk. U inti minn għalhekk illi din hija parti qegħdin skolpiti bħala dekorazzjoni minquxa fil-ġebel qed tara l-mod tal-kelma pine cone inti minquxa fil-ġebel. Taf xi tfisser li mela l-għajnejk moħħok ma għajnejk rawhom dawn il-pine cones imma moħħok injorhom għalkemm qed jarhom sewwa mela inti tajt il-konsens hekk mill-ewwel tajt għax rajta. Awtomatikament tajt il-konsens. Rajt arzella. Inti minn għalik li dekorazzjoni fil-ġebla di simbolu ieħor rajt ħamiema bajda. Simbolu ieħor rajt raċċ ta' dawl, simbolu ieħor kollha simboli subliminali li inti minn għalik li dawn huma parti mid-dekor tal-Knisja. Rajt ix-xemx kollha simboliżmu. Ma tafx jfissru le, imma qegħdin hemm f'wiċċ kulħadd biex jarhom kulħadd. Sewa xi jfissru taf le. Xorta qed tagħti l-konsens tiegħek għax inti qed tidħol u qed taċċetthom. La inti qed tarahom u ma tafx xi jfissru dawn xorta qiegħed tattendi din il-Knisja ara kieku jiġi xi ħadd u jispjegalek b'mod dettaljat dawk xi jfissru din il-Knisja x'inhi fil-verità. Bil-garanzja ma tidħolx hemm ġew iżjed inti. Sewa għax ma titsilta fil-verità. Allura l-messaġġi qegħdin jiġu mogħtija lill-pubbliku minn aspett subliminali. Sewa minn aspett subliminali. U dawn l-avvenimenti globali illi jilqtuna sewa dejjem minn aspett negattiv aħna tintuhom il-konsens għax dawn qed jgħaddulna messaġġi illi aħna qed narawhom imma maħniex nifhmuhom, imma però peress li qed narawhom qed intuhom il-konsens. U qed ngħinuhom ukoll illa xem l-intenzjoni jindaħla. Issa di tal-intenzjoni anzi ħa nispjega stessa ngħaddi iżjed għall-avveniment kif aħna ntuhom il-konsens sewwa. Mela l-intenzjoni di. Inti awtomatikament kuljum toħroq intenzjoni għal xi ħaġa. Sewwa issa sta kemm se titfa' saħħa f'din l-intenzjoni biex din issir realtà. Tajjeb? Tajjeb għal mod tal-kelma taf li veru ġieli ġrat li di kun hemm ovvjament okkażjonijiet fejn ma ġratlekx ukoll. Imma aħna ma noqogħdux niffukaw għal mod tal-kelma isma' rrid dik il-gwardarobba tiċċaqlaq jien mela nagħmel intenzjoni tiċċaqla l-gwardarobba. Ma nafx jistgħu jsiru hekk, però jien ma nasalx għal konklużjoni li ma tistax issir di sewwa. Ira li il-ħajja infinita u aħna tafx nafu minn din il-ħajja fraka. Aħna qed ngħixu f'din il-ħajja bħalissa u din il-ħajja mill-infinita hija letteralment fraka ġod deżert kosmiku. Allura aħna kif nistgħu nkunu nafu hekk nistax inċaqlaqa b'mod telepatiku jew le. Ma nafux jista' jkun, jista' le, ma nafux. Mela allura ngħidu ejja ma ngħidux ma jistax ikun, ejja ngħidu li jista' jkun, inkunu moderati nżommu triq tan-nofs. Sewwa? Sejjer ximkien jiena bil-karozza u għal-mod tal-kelma ovvjament nafu x'inhi s-sitwazzjoni ta' Malta minn aspett ta' traffiku u minn aspett ta' parkeġġ. Żgur mhix se nsib parking kif nasal. Jekk inse toqgħod sejret żgur mhix se ssib, imma jekk tkun ottimist u tgħid ħansib ta' li ħansib parking. Issib parking biex l-ewwel darba li ġrat li jiena. Sewwa, eżempju, il-mara tiegħi ottimista ħafna. Ottimista ħafna, ngħidilha eżempju jiena qabel ma naslu xi biex taħseb ħansibu parkeġġ. Tgħid li iva ta' ħansibu ngħidilha jiena ma naħsib li se nsibu. Daw karozzi kif jista' jkun issib, u ma nsibx. Imma jekk inkun ottimist, insib. Jew joħroġlok xi ħadd, din hija realtà l-aħwa ta'. Inti timmanipula. Il-ħajja kif tixtieq inti. Kif tixtieq inti, jekk din tinstema esaġerata, sewwa, ovvjament anke jiena nħoss li hija esaġerata, però il-verità hija ħafna stramba iżjed mill-aspett fittizju, sewwa, illa għaliex kif diġà spjegajt il-ħajja minnha nifisha hija evoluzzjoni inti dejjem qed tiskopri dak li ma konniex nafu li huwa possibbli.
200 sena ilu illum nafu li huwa possibbli. Sewwa, il-bniedem forsi 2000 sena ilu qatt ma kienet jaħseb illi aħna llum ser ikollna teknoloġija illi literalment ser nikkomunikaw minn pajjiż jew minn kontinent għal ieħor għasbi biss kienet tgħaddilhom il-kuruturi ta' magħhom, illum nagħmluha di. Għal allura possibbli. Sewwa dik jgħidula science fiction. Is-science fiction ta' sena ilu saret realtà. Mela allura ma nistgħux noqogħdu ngħidu isma' mhix veru ma jsirux dawn qed tifhem jew dawn huma bombastiċi. M'hemmx loka lihom fl-aspett realistiku sewwa, le. Kollox jista' jsir għax il-ħajja hija infinita, m'hemmx kantonieri, m'hemmx frontieri, kollox jista' jsir. Sta inti kemm inti miftuħ, kemm għandek moħħok miftuħ, kemm inti miftuħ illi tgħin lilek innifsek biex tasal. Sewwa, mela allura l-intenzjoni hija tista' tkun negattiva wkoll, u tista' tkun għalhekk hemm dak l-element tal-għajn. Hemm min jgħidlek għajnek f'sormi għax tisħetni, żgur għax l-intenzjoni. Jekk insettija s-saħħa u se temmen fiha, jista' jkun hemm tendenza li din isseħħ. Sewwa, jgħidulek kemm tisħet int, biex jessaċċax tkun tisħet. Sewwa jekk tgħid xi ħaġa tgħid illum naħseb ħanxarrabna u sejja wara tarx tgħidlu l-Madonna kemm tisħet inti. Qed tifhem mhux minn dak l-aspett, irid ikun hemm ikun hemm l-aspett ukoll spiritwali u l-aspett psikoloġiku wkoll biex din tingħata iżjed saħħa sew stax taqbad inti tgħid xi ħaġa. Għalhekk hemm tittoqgħod xi kultant attent x'tgħid. Sewwa, għax jekk qed tkun qed temmen litteralment f'dak li qed tgħid, ikun hemm tendenza li dawn iseħħu. Issa irrelevanti temmen fiha jew le. Sewwa, allura jekk dawn b'mod subliminali li jieħdu l-ispat qed joħorġulek xi ħaġa b'mod pubbliku, inti qed taraha u qed toħloq intenzjoni bejn Madonna l-ħares iżżid jew l-ħares jew tifhimni jekk qed jarawha ħafna nies l-intenzjoni tal-massa dik fiha ħafna enerġija. Għalhekk inti tikkongrega f'tempju fit-Knisja biex toħloq intenzjoni u dik il-kongregazzjoni qed toħloq intenzjoni u qed ittija s-saħħa. Sewwa, hemm aspett spiritwali li jidħol fi ħafna il-konxu affarijiet ta' intenzjoni ta' frekwenzi differenti jekk tifhimni li inti tista' tuża u timmanipola biex issaħħaħ lilek innifsek jew inkella biex tkisser il-ħadd ieħor. Mela allura l-intenzjoni qiegħda hemm. Qed ituk il-messaġġ mod subliminali u mbagħad inti bl-intenzjoni tiegħek ser issaħħaħ se tagħti l-konsens. Mela 9/11 dik it-traċedja illi saret illi u dawn bażikament li jgħidu jkissru l-ekonomija tad-dinja sewwa kif reġgħu mbagħad provaw jagħmlu kemm il-darba l-aħħar attentat li sar kien bil-COVID sewwa u reġgħu ma rnexxilhomx. Dik tal-World Trade Center tawna ħafna indikazzjoni x'ser jagħmlu. Għexieren ta' snin qabel sewwa, ġifieri din dawn qed isegwu l-liġi universali li joħorġuha pubblika l-ewwel biex jagħmluha ħalli l-poplu jtija l-intenzjoni tiegħu. Minkejja li ma tafx tfisser jew qed tinjora qed ittija intenzjoni x'qed tħares lejha. U f'dik l-istant dik is-sekonda inti moħħok ħoloq viżjoni ta' 9/11 u ħaseb fija, għalkemm inti m'intix konxu tagħha inti ħseb fija. Sewwa, mela 9/11 tawna ħafna indikazzjonijiet. Eżempju, għandi filmat hawnhekk biex norih fit-2012 fil-ċerimonja Olimpika li saret f'Londra tagħna indikazzjoni ċara kristalla x'sar jagħmlu. Sewwa, din mhix marbuta mal-World Trade Center, din hija marbuta mal-COVID. Araw daqsxejn x'għamlu dawn biex ituna indikazzjoni ta' x'ser jagħmlu.
kienet daqsxejn ta' klip qasira, skużawni għadni daqsxejn primittiv. Rrid noqgħod naqbad il-mobile biex nuri daqsxejn l-screen, imma bażikament il-messaġġ hemmhekk qiegħed. Sewwa x'inhu ġej darba minnhom ċaħat kien ġibidli l-attenzjoni wkoll fuq filmat qasir ftit xhur ma ħarġet b'mod iżjed pubbliku dik il-pjan li jmardu d-dinja bil-Covid biex imbagħad jinjettaw in-nies bil-vaċċini, sewwa kienet ħarġet modella sewwa fuq il-catwalk timmodella bil-maskra. U din il-modella kien jisimha Covid. Ġifieri dawn il-messaġġi subliminali joħorġu il-ħin kollu. Sewwa minn qabel għandikom ukoll indikazzjonijiet oħrajn x'tefgħu pubbliku dawn dejjem qed isegwu dik il-liġi universali biex huma qabel ma jagħmlu dak li se jagħmlu joħorġuha pubbliku ħalli jkollhom l-għajnuna tan-nies. Sewwa tan-nies. Mela, hawnhekk hawn diversi ritratti ta' cartoons, ta' films differenti illi qed juru biċ-ċar dawn x'sar jagħmlu. Mit-tmeninijiet hawnhekk għandi ritratt ta' tunnel fejn hawn miktub Caution 9/11. Dan ir-ritratt meħud mill-film Terminator 2, sewwa tal-bliħ, hawnhekk ħanurikom daqsxejn ir-ritratt tiegħek. Tarawha 9/11? Ieħor ara. 9/11. Terminator 2. Ħanurikom affarijiet oħra. Gremlins 2. Tara 9/11. Lyles tal-airport 9/11. 9/11. Cartoons 9/11. Cartoons coming soon. It-torrijiet jaqbdu 9/11. Dawn huma kollha messaġġi hemm biżibilju ġifieri. Hemm ħafna. Xtaqt forsi nixbet l-attenzjoni fuq dan l-aspett, fuq l-intenzjoni, fuq din il-liġi universali b'dan il-video, forsi għal min ma jafx. Illi kull ħaġa fil-ħajja illi timpatta il-popolazzjonijiet tad-dinja sewwa minn aspett negattiv, dejjem ser ikun hemm xi ħaġa minn qabel. Sewwa jew film għal mod tal-kelma, illum in-nies iżjed konxi sewwa għax aħna mill-esperjenza li għandna issa ovvjament bil-COVID law miljuni kbar ta' nies qamu u saru iżjed konxi sewwa qabel kienu litteralment illupjati jimxu wara l-merħla, illum dawn innaqsu b'mod drastiku sewwa llum għandna nies iżjed konxi illi qegħdin jaraw sewwa u qed jindunaw x'inhu jiġri. Allura huwa tajjeb minn aspett tagħna, minn aspett ta' poplu, illi aħna nkunu iżjed konxi, nkunu iżjed alert sewwa ta' x'inhu jiġri madwarna u possibilment ukoll nistgħu wkoll naqbdu wkoll x'hemm preparat sewwa. Għax aħna maħniex f'moħħ dawn li jiġdu l-isbak, hawn possibbli li tkun taf x'għandhom pjan bejn wieħed u ieħor qisu nafu xi jridu jagħmlulna, x'inhu l-pjan tagħhom sewwa, imma impossibbli li tkun taf b'mod perfett eżatt daw x'għandhom f'moħħhom. Sewwa, għax hemm dal-pjan ikun fallilhom dawn mhux jerġgħu jimplementaw l-istess pjan. Dawn issa kollhom plan B jew kollhom xi affarijiet oħra jew għandhom strateġija mod ieħor li huma dejjem ikunu pass tlieta erba' l quddiem minna x'aħna ma nafux se jagħmlu daw sewwa. Peress li llum hawn ħafna liġijiet li qegħdin jaħdmu kontra l-umanità sewwa
illi letteralment ġab għalqulek ħalqek sewa għax illum għandna dik il-biża tax-xogħol, tal-familja, tal-fama, tifhimni jekk inħarsu li b'mod iżjed remot, mijiet ta' snin kienet ħafna iżjed tal-biża meta persuna kien jirribella u jqajjem rewwixta ta' raħal sħiħ jew ta' pajjiż sħiħ. Kien hemm penali ħorox immens ħafna iżjed minnhom. Kienu letteralment qattawhom biċċiet jgħalluhom in-nisa qaċluhom, tifhem, jiġifieri dak kien żmien tal-biża iżjed illum mistennew hekk. Illum jew jien naf jew taqla ċitazzjoni tiġi diffamati jew ikaċċuh mix-xogħol u ma' affarijiet li mhumiex pjaċevoli, però ħadd ma jridhom dawn l-affarijiet, allura kulħadd joqgħod lura illum għandna ħafna keyboard warrior sewwa. Illum nużaw din il-pjattaforma biex nuru aħna ċertu affarijiet li nixtiequ nifirxuhom. Sewwa qed ngħid keyboard warriors li x'anke minn aspett ta' COVID meta konna nintaqgħu fil-belt jew x'imkien biex nipprotestaw konna dejjem ikunu l-istess mijiet. Letteralment l-uċċuħ ta' fom blamment ta' fin-nies x'isimhom ta' fejn joqogħdu. Qed tifhem, ġifieri konna nkunu dejjem l-istess erba' min-nies. Għalhekk keyboard warriors, inti tidħol tara l-messaġġi qed tippromovi xi protesta, tibda tara eluf ta' likes, tgħid iwa, din il-protesta ħajkollna eluf ta' nies. Tmur qalbek tal-unit, imbagħad tmur 600 ruħ, 300 ruħ, 400 ruħ. Allura dawk l-eluf kollha li jagħmlulna likes li daħlu jikkummentaw fejn marru. Imbagħad kulħadd isiblek l-iskuża x-xogħol u hekk. Kulħadd jara l-ħajja tiegħu veru, ma nagħti tort il-ħadd, imma jekk ħanoqogħdu sejrin hekk, jekk qatt maħna se niġbdu ħabel wieħed, sewwa dejjem ħanibqgħu nbagħtu. Min aspett ta' dawn l-affarijiet li huma gravissimi sewwa fejn jippruvaw kemm jisirqulna ħajjitna. Serqulna ħajjitna minn aspett ta' saħħa sewwa għax letteralment aħna qegħdin f'idejhom dawn. Sewwa tgħidli kif taqbad tgħid is-suq tal-ikel huwa kollu ommi ma' tal-biża'. Il-medja, l-entertainment kollu ommi ma' l-edukazzjoni kollox ħażin, kollox letteralment ħażin. Tgħidli ma inti kemm inti pessimist. Iwa, fejn tidħol is-sistema jiena bniedem illi ma nafda xejn, sewwa. Illum il-bniedem qed ikun iżjed konxu, anke sempliċement tara film, dal-aħħar rajt film nsejt x'ismu bħalissa u innotajt illi meta f'xena minnhom fil-film kien hemm tifla u tifel illi kienu libsin għandi r-ritratt ukoll ta' flok minnhom. It-tifla u t-tifel qegħdin fejn xulxin u il-flok ta' tifla minn għalija kien jgħid kien hemm miktub NASA, trust in-NASA, jekk m'iniex ser żball sewwa. U liħor kien hemm wiċċ fuq u dawn meta jiġu fejn xulxin jagħmlu sens, ovvjament meta tarhom minn angli differenti, t-tiflet taraħ minn dan l-angolu u t-tiflet taraħ minn angolu ieħor. Sewwa m'intix qed tagħmel qed taqqat id-dots ta' dawn l-istampi fuq il-flokkiet ta' tfal x'qed jippruvaw jgħidulna sewwa, però meta dawn ġew fi frame wieħed u inti lajn qed tarhom għal min għadu ignorant u mhux qed moħħu ma jaqax dak l-istat investigattiv sewwa. Ma jagħtix kasom, sewwa qed jagħti l-konsens minn dak l-aspett. Però inti meta inti qed tintebaħ u qed tara l wara x'hemm fil-film. Jien għandu ngħid qabatt il-flok ta' dan it-tifel, libtu rasu l-isfel u hemm dan il-flok ta' tifel meqlub rasu l-isfel. Hemm miktub mhux hemm miktub hawnhekk jiena qed nara isu vettura sewwa vettura jien sejħula tal-aljani ħirġa minn ġol ilma. Jew dieħla ġol ilma, sa dajjek ta' ilbu wiċċ. Hemm ħafna indikazzjonijiet ta' x'qed ituna fil-film jiġifieri. Sewwa. Mela, ħanagħlaq hawnhekk dan il-video, nispera li ħadtu pjaċir. Bħalissa għadni għaddej bil-finalizzazzjoni tal-ktieb, infatti qiegħed hawnhekk, il-ktieb għadni għaddej bih, fadalli l-aħħar
l-aħħar 200 paġna x'naqra kif innesti eżatt nibgħatilhom ħalli nippubblikaw ix-xogħol. Sewwa wara li nippubblika il-ktieb l-aħħar ktieb tiegħi hemm nkompli nagħmel il-videos kif nagħmel insomma normali kolli xi affarijiet nixtieq nifrixhom ma' nies għax mhux kulħadd jixtri l-kotba sewwa min jippreferi forsi joqgħod jisma' jew jara milli joqgħod jaqra, allura jiena minn dak l-aspett nieħu pjaċir ngħaddi dak li naf jiena jew inkella teoriji tiegħi jew inkella fuq ħsibijiet li qed nimmedita fuqhom filosofiji u kun nieħu pjaċir naqsamhom man-nies biex imbagħad anki dawk jinnaf dak li jkun jgħidli x'jaħseb fuqhom fil-kummenti u hekk. Ovvjament issib min ma jaqbilx, issib min jaqlalek il-ħara wkoll, u issib min joġbuh u kollu teorija parallel ma tiegħek tiskanta. Eżempju, jiena għandi ħafna teoriji ġifieri li huma tiegħi personali, ma ġibthom minn kienu, ma jinnaf tara teorija tiegħek li inti minn għalek li l-ideja ġietek int waħdek u jkun ġiet xi ħaġa ikun ġiet il xi ħadd ieħor f'pajjiż ieħor. Qed tifhem tkun in-line illa xi naħseb illi l-verità għandha wiċċ wieħed. Però mbagħad kulħadd hekk jara minn angoli differenti. Sewwa għalkemm żewġ persuni qegħdin żgħar l-istess kamra u tnejn qegħdin dar ma' xulxin dan qiegħed jara din il-faċċata u dan qiegħed jara din il-faċċata allura għandna perspettiva differenti meta naraw l-istess kamra. Il-verità għandha l-istess wiċċ sewwa, imma kulħadd qed jara mill-perspettiva tiegħu. Allura dak huwa importanti li nħarsu lejha minn dak l-aspett ukoll. Mela grazzi biex nikkonkludi dan il-video nixtieq nirringrazzjakom. Nispera li kien ta' benefiċċju bħas-soltu għal darb'oħra.